Kemm hawn kmamar Min jaf kemm hawn nies fil-lukanda u kemm nies jaħdmu hawn. Min inaddaf u min isajjar jew jaħdem fir-restorant. ara kemm jużaw ilma wkoll flimkien. Naħseb ħafna. Jien ħammur taħdej il-pool. Jien ġejja wkoll. Hi Sofija, George, x'sorpriża? Ġejtu vaganza? Iva, mal-papa u mal-mama. Ħanamlu ġimgħa hawn. Bħalissa u ħafna nies fil-lukanda. Ek jidher min jaf kemm tuża ilma lukanda bħal din. Minħabba li kuna ħafna nies, lukanda tuża ammont kbir ta' ilma. Din il-lukanda jieta 4 stile u għandha kważi 400 kamra. Jekk f'kull kamra jkun hemm 2 persuni, jiġifieri jkun hemm madwar 800 persuna. Ħasbu ftit. Ara kemm hemm bżonn ilma biex dawk il-kmamar kollha jinżammu nodfa u r-residenti jieklu, jinħasslu u anke jużaw it-toilet. Imbagħad hemm l-ilma li jintuża sabiex il-lukanda sservi aħjar lir-residenti u tagħtihom gost b'ġonna, swimming pools, spa, fontani, anke l-indafa ta' karozzi u żoni pubbliċi, mhux kmamar biss. Kosux, wara kemm jintuża ilma wkoll. Da żgur, fil-fatt turist f'lukanda juża aktar ilma minn persuna li tkun fid-dar tagħha stess. In-nies li jmexxu din il-lukanda u oħrajn bħala ukoll ħasbu dwar kemm jintuża ilma u ħadu azzjoni sabiex il-konsum tan-nies li jkunu fil-lukanda ikun aktar effiċjenti fil-waqt li l-klijenti xorta waħda jituhom esperjenza sabiħa. X'għamlu? Tiftakru meta tkellimna dwar kif nistgħu nerġgħu nużaw ilma li nkunu diġà użajna fil-kċina? Iva, bħall-ilma li nagħlu l-ħaxix fih. Jekk ma jkunx fih melħ, nistgħu nużaw ħall-pjanti. Anke l-ilma li ma jkunx xirop il-kelb flok narmuh. Nistgħu nitfaħħu ġo qasrija. Tajjeb ħafna kemm tiftakru. Din il-lukanda qed tagħmel l-istess. U ilma użat fil-kċina sabiex jinħasslu l-ħafna platti, tazzi u borom wara li jkun ittrattat, it-tieġa jkun użat sabiex jisaqqu l-pjanti u anke fil-flushing. Jiġifieri din il-lukanda tirriċikla l-grey water. Iva, u mhux hekk biss. L-ilma tax-xita li jaqa' fuq dan il-kumpless kbir, jiġifieri x-xita li tinżel fuq il-bjut u anke fil-postijiet miftuħa, imur ġorġibja kbira li qiegħda hawn taħt. U dak l-ilma wkoll imur għat-toilets, it-tisqija tal-pjanti u anke sabiex il-lukanda tinżamm nadifa. Mela kif nagħmlu aħna d-dar, għax issa anke aħna l-ilma tax-xita li taqa' fuq il-bejt qed niġbruh u nużaw sabiex insaqqu l-ġnien. Tajjeb ħafna. Meta nużaw l-ilma l-aktar minn darba, jew nużaw ilma riċiklat, jew anke meta niġbru l-ilma tax-xita f'bir jew f'tank wara nużawh sabiex insaqqu jew naħslu, nkunu qed ngħinu sabiex innaqsu l-konsum tal-ilma. Meta l-ilma nużaw aktar minn darba, nkunu qed nifrankaw bil-kbir u bil-ftit li nifrankaw kuljum, ma' żmien nkunu qed nifrankaw ħafna. U tajjeb li nerġgħu nużaw l-ilma, iżda rridu wkoll nieħdu ħsieb li ma ħallux l-ilma niżel għal xejn u niftħu l-vid biss kemm għandna bżonn, ħalli ma nużawx ilma żejjed. Sewwa qed tajt, u din il-lukanda ħasbet għalhekk ukoll. Araw dik il-funtan. L-ilma li tuża u ilma li jirriċikla lilu nnifsu minn ġo riserva li qiegħda taħt il-funtana nnifisha. Apparti hekk, fil-kmamar tal-banju kollha u fil-kċina kienu installati sistemi li jħaltu l-ilma bl-arja sabiex fil-waqt li jkun hemm volumu pressa, il-kwantità ta' ilma użat ikun inqas. Minix nifhem? Din il-lukanda qed tagħmel l-istess bħalma nistgħu nagħmlu aħna fid-djar tagħna. Jiġifieri, waħlet apparat bax-shower heads u l-vitin tal-kamra tal-banju tal-kċina li jżid l-arja mal-ilma li jkun ħieles. U bekk, fil-waqt li dinżamm l-istess pressa tal-ilma, jintuża inqas ilma. Dawn huma bħal dak l-apparat li jitqassam fil-kampanja l-ilma ibta minnek. Eżatt, dak l-apparat jgħinna naqsu l-użu tal-ilma. Mingħajr ma nagħmlu xi tibdil kbir fil-mod kif nużaw l-ilma. Imma biex din il-lukanda mridda tibdil kollu, żgur kellha bżonn tofoq ħafna flus. U veru, iżdissa l-lukanda qed tifranka madwar 35 litru ilma minn kull 100 litru li kienu tuża qabel. Apparti hekk, anqas ma tuża ilma, anqas ikollok bżonn issaħħan ilma u għalhekk qiegħda wkoll tifranka l-elettriku. Dan kollu tajjeb, iżda xorta waħda, meta nkunu f'lukanda, għandna nkunu responsabbli u nużaw inqas ilma. Il-ftit tagħna flimkien mal-ftit tan-nies l-oħra li joqogħdu fil-lukanda jagħmel differenza kbira. Iva, anke meta nkunu vaganza, xorta għandna naħsbu biex ma naħlux ilma. Jaħammur nixxarab fil-pool għax għadhom nħossi sħana. Ċaw li jim. Dan il-proġett u parzjalment finanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.